Gesù, Maranatha, speranza di pace per noi. Vieni Gesù, Maranatha, rivelaci il volto di Dio. Insellmilkom, qegħdin niċċelebraw l-ewwel ħadd tal-Avvent u l-Avvent irid jurina x'inhu ta' bilħaq dan iż-żmien tal-Avvent. L-Avvent ifakkarna ovvjament f'Ġesu illi irid jiġi. U allura jfakkarna fil-kliem ta' Ġesu li nsibu f'San Mark kapitlu 13 il-versi 33. Versi meħudin mill-liturġija ta' dan il-ħadd. Kunu għajnejkom miftuħa jgħidilna Ġesu, isru għax ma tafux meta se jasal il-waqt. U kif ser nisru? Għax jekk Ġesu qed jgħidilna li għandna nisru, irridu nkunu nafu kif. Billi nindunaw li ġiet mogħtija lilna il-kelma ta' Alla. U l-kelma ta' Alla ġiet mogħtija lilna fi Kristu Ġesu Sidna bħalma jgħidilna fil-fatt San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu lill-Korintin kapitlu 1. Mintom nieqsa minn ebda don, intom u tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Mela dan hu żmien li fih għandna nintebħu x'don ipoġġa fina Alla l-imbierek. U dawn id-don ipoġġihom fina permezz tal-kelma tiegħu. L-aħwa dan hu żmien li fih lil Alla nerġgħu nitolbuh biex ireġġana għal ħbiberija miegħu. Hekk fil-fatt jipproponilna is-Salm 77. Reġġana li konna u Alla tal-eżerċiti dawwa l-wiċċek u nkunu salvi. Erġa' ejja, ħares mis-sema u żur lil din id-dilja li hija aħna l-poplu tiegħek, il-Knisja. Vieni Gesù,